Wara ħafna konsiderazzjonijiet, b'dispjaċir, qed nirreżenja mill-Partit Nazzjonalista b'effett immedjat. Konxu li minħabba dan il-pass diffiċli, dan ifisser li mhux ser nkun qed nifforma parti aktar mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Din hija l-konklużjoni ta' ittra li Jeffrey Pulicino Orlando bat lill-Prim Ministru u li kopja tagħha ntbatet lil mezzi tax-xandir wara l-laqgħa li huwa kellu mal-Prim Ministru fid-Dar Ċentrali. Il-laqgħa fid-Dar Ċentrali bdiet tal-ħabta tas-sitta ta' filgħaxija u damet sejra 45 minuta. Qabel din il-laqgħa, il-Prim Ministru kien qed jiltaqa' magħhud mill-Ministri tiegħu f'Kastilja. Fl-ittra tiegħu lill-Prim Ministru Pulicino Orlando qal li ma jħossux aktar komdu jimmilita fil-Partit Nazzjonalista li ġie maħtuf minn Richard Kakija Caruana u Austin Gatt. Huwa qal li rriżenja mill-Partit Nazzjonalista tfisser li mhux ser ikun qed jifforma parti aktar mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Għalhekk huwa qal li ser ikun qed jinforma bir-riżenja tiegħu lill-Speaker Michael Frendo biex miegħu issir laqgħa ħalli f'dawn iċ-ċirkostanzi tiġi ppjanata it-triq il quddiem. 5100 kostitwent tawn l-ewwel preferenza fl-aħħar elezzjoni ġenerali li kontestajt f'isem il-Partit Nazzjonalista. Għalhekk, biex nirrispetta dan il-mandat, jien ser inkompli nikkollabora fl-implementazzjoni tal-proposti mwiegħda mill-Partit Nazzjonalista fil-manifest elettorali tiegħu għal Pulicino Orlando. Madankollu d-deputat Pulicino Orlando qal li f'dawn iċ-ċirkostanzi huwa ser ikun qed jistenna li jiġi konsultat mill-Prim Ministru dwar il-miżuri imwiegħda fil-manifest elettorali qabel jiġu implementati. U għatem l-ittra tiegħu illi din id-deċiżjoni bl-ebda mod m'għandha taffettwa ir-rispett fuq bażi personali illi huwa għandu lejn Lorenz Gonzi.